Il-Kostituzzjoni ta' 1921 ġiet wara perjodu daqsxejn sterili, fis-sens li l-Kostituzzjoni li konna ksibna fl-1887, il-Gvern rappreżentattiv, jiġifieri maġġoranza ta' membri eletti fil-Kunsill, ittieħdet ilna lura fil-1903. U minn 1903 sa 1921 kellek Kunsill tal-Gvern ta' Crown Colony, jiġifieri we went back in constitutional terms, we went back to 1849. U ovvjament il-dirigenti Maltin kienu rrabjati għal dis-sitwazzjoni u bdew jastienu, allura kellek politika ġdida ta' astensjonizmu. Jiġu eletti jirriżenjaw, ma jikkontestawx l-elezzjoni, eccetera. Mbagħad kien hemm daqsxejn ta' breakthrough falz fin-1907 meta ġie Churchill u qal il-membri aħjar ikunu preżenti fil-Kunsill milli jkunu assenti, għax jekk ikunu preżenti jistgħu jirranġaw is-sitwazzjoni u jekk ikunu assenti ma jistgħu jirranġaw xejn. U kien hemm ċaqliqa biex jerġgħu jibdew jattendu il-membri tal-Kunsill, il-membri tal-Kunsill. Però fil-fatt ma ġara xejn. Mbagħad kellek il-gwerra u fil-gwerra l-iktar ħaġa, l-iktar avveniment forsi storikament rilevanti li ġara kien l-qorti marzjali ta' Erik Mizzi. Però kien perjodu wkoll ta' disgwit u ta' inkwiet għaliex kellek il-prezzijiet qegħdin jolgħu u l-prodotti qegħdin jiskarsaw fil-gwerra. Kellek l-strikes fit-torzna, pulizija kien hemm rabja ġenerali għal kondizzjonijiet tax-xogħol, kien hemm black market fil-gwerra mbagħad. U fis-7 Ġunju kien hemm jiena nsejħilha Rivoluzzjoni Maltija tal-1919, imma kienet fil-fatt taqliba serja għaliex wara l-elezzjoni il-tabib Filippo Xeberras sejjaħ Assembleja Nazzjonali biex tintalab kostituzzjoni surit in-nies. U di kien hemm talba ġenerali għaliha u kien hemm ukoll ħafna appoġġ għaliha. Fil-fatt kienu mistednin diversi entitajiet kostituiti, każini tal-Bannet, eċetera. U daw iltaqgħu l-ewwel darba fil-25 ta' frar, però mbagħad fis-6-7 ta' Ġunju kellhom jerġgħu jiltaqgħu. U fis-7 ta' Ġunju kif nafu daħlu eluf ta' nies il-belt b'appoġġ għall-laqgħat tal-Assembleja u għal dik l-Assembleja kienet tfisser tama ġdida għal bidu ġdid fejn il-pajjiż ħerġa jibda jiffunzjona kostituzzjonalment. Sfortunatament, is-soldati Ingliżi sparaw fuq in-nies li ma kinux armati u qatlu 6 fil-fatt għaliex 2 minnhom kienu feruti u mitu ftit wara. Dina kienet xi ħaġa li fl-istorja kolonjali ta' Malta qatt ma ġrat. Il-Maltin kienu talbu l-Ingliżi biex intervjenu għan-nom tagħhom kontra l-Franċiżi, imma mhux biex joqtluhom. U naturalment kellek dinamika ġdida li bdiet tiffunzjona hemmhekk l-Ingliżi għadu attenti biex ma jarrestaw il-ħadd minn dawk li kienu sparaw, ġifieri, u waħħlu xi ħadd sparalhom minn isfel u ma veru xejn, insomma, m'hemm provi ta' xejn. U allura ġara d-demm u ġifieri kellek kommozzjoni enormi fil-pajjiż. Funerali tal-vittmi ishom eroj, ġifieri. U danka s-sitwazzjoni ċaqilqet daqsxejn il-Gvern Ingliż għaliex Malta dejjem iswa bħala fortizza. U ma jistax ikollok fortizza bin-nies id-disprati għalik. Ġifieri allura rridu jaraw kif se jtaffu s-sitwazzjoni. Jekk tara d-dibattiti fil-Colonial Office li nrajthom kollha, kellek żewġ schools of thought. Waħda li f'fortizza ma tistax tippermetti li jkollok daw it-tip ta' dimostrazzjonijiet. U allura trid tirrestrinġi iżjed u tafas iżjed biex ma tħallihomx isiru. U l-oħra kienet illi aħjar tirrikonċilja daqsxejn mal-poplu jekk irid il-fiduċja tiegħu, jekk irid l-appoġġ tiegħu u tara kif se ittaffi il-gwaj li kien żgħar. U reħpet it-tieni option kienet allura li jingħata l-gvern responsabbli. Li l-Maltin kienu ilhom jitolbu għalih omor
però qatt ma kien wasal. Gvern responsabbli ġifieri prattikament li kollok tmexxija awtonoma fil-lokalità għalmenu għall-affarijiet lokali. U l-Kostituzzjoni ta' 1921 dik li kienet gvern responsabbli. Allura kellek dekasteri, kellek 7 dekasteri, kap tal-Ministeru li eventualment beda jsejjaħ Prim Ministru ġifieri, kellek kabinet, l-ewwel kabinet li qatt kellna f'Malta. U naturalment bdew jinqalgħu diversi nies u partiti politiċi li jridu jikkontestaw l-elezzjoni ta' 21. Għaliex issa l-partiti politiċi kellhom xi ħaġa x'jagħmlu. Ġifieri mhux jitilgħu fil-Kunsill li qogħdu jpaxxu jirriżinjaw. Rridu jmexxu d-dekasteri, tajjeb ġifieri kellek is-saħħa, l-istruzzjoni pubblika, l-ġustizzja. U kellek elezzjoni kontestata mhux ħażin fit-21. Kellek l-Unjoni Politika Maltese li kienet essenzjalment il-Partito Popolare ta' Panzavecchia e Bella Compagnia, Andrea Policino, eccetera. Li kienu nazzjonalisti ma għamlu partit tagħhom, Unjoni Politika Maltese sejħunu, u l-kap tiegħu kien il-Monsignor Panzavecchia Senglejan, li kien pjuttost moderat, ma kienx daqshekk magħruf bħala pro-Taljan, kien pjuttost moderat insomma. Kellu segwitu fil-Kottonera, fil-Tarsna. Mbagħad kellek partit ġdid li issemma il-Partit Kostituzzjonali kien l-Anglo Maltese Party qabel, illi daħħadu fideh Strickland li kien ġilura mill-Awstralja. Għaliex he was recalled fil-fatt għax kellu xi jgħid mal-Prim Ministru, Strickland kien karattru diffiċli. Kellu xi jgħid mal-Prim Ministru ta' New South Wales and he was recalled. Pretendi li għamluħ gvernatur ximkien ieħor, però il-Kolonja Office assolutament ma rridux. Allura ġillu għana Malta, kellu Villa Bologna u reġa' għal politika. U fit-21 kontesta l-elezzjoni għal-gvern bil-partit li jismu Constitutional Party. U kellek partit ieħor relativament ġdid, interessanti ħafna, ġdid, sa ċertu punt ġdid għaliex dak kien la Kamera del Lavoro li iltaqgħu l-darba fil-15 ta' Ottubru tal-1920. Eventualment da kien il-Labour Party, ġifieri il-Malta Labour Party. Però kien fih diversi membri mill-partiti ta' qabel, per eżempju, il-Segretarju Ġenerali li dam Segretarju Ġenerali sa' 1933, Gianni Bencini, kien Panzavecchiano, kien mal-partit ta' Panzavecchia, elett fil-Kunsill. Robert Bencini huħ l-istess, u kellek xi oħrajn. Ġifieri kellek ċerta evoluzzjoni illi minn partit joħroġ ieħor. U naturalment il-Labour Party kien il-partit tal-ħaddiema u kellu manifest ta' xejn iktar indirizzat lejn klassi tal-ħaddiema. Però ma kienx hemm xi differenzi kbar bejn il-partiti. Ħlief fejn tidħol il-lingwa, kwistjoni tal-lingwa. U l-kwistjoni tal-lingwa kienet dik li kienet imparti farkat il-Kostituzzjoni tal-Gvern Rappreżentattiv fil-1903, sa ċertu punt. U kienet dik ukoll li qalet ħafna trabi fil-Kostituzzjoni tal-1921. Għaliex kellek il-Strickland. Strickland kien nofsu Ingliż. U rrid Ingliż iżżab il-mezzi kollha. Fil-lingwa, fil-ispirtu, fil-kultura. U naturalment kellek l-oppożizzjoni ta' dawk li kienu skulati fit-Taljan prinċipalment. U li ħassow l-Ingliżizzazzjoni bħala impożizzjoni kolonjalista. Issa minn hemmhekk bdew il-problemi, però kien hemm problemi oħrajn li kienu endemiċi min natura tal-Kostituzzjoni stess. Il-Kostituzzjoni l-ewwel ħaġa kienet diarkija, ġifieri żewġ gvernijiet, gvern imperjali u gvern lokali. U reserved matters kienu suppost f'idej il-gvern imperjali, difiża, l-esteri, eccetera. U l-affarijiet lokali f'idejn il-gvern lokali. Apparti minn hekk kellek ukoll is-Senat u l-Assemblea illi kienu eletti b'modi differenti. L-elettorati kienu differenti tas-Senat u tal-Assemblea. L-Assemblea kien usa, is-Senat kien iżjed ristrett. Però is-Senat kellu dritt kien esu l-Upper House, esu l-House of Lords.
illi jgħaddi il-proposti leġislattivi tal-Assembleja. U jekk ma jaqbilx jirritornhom lill-Assembleja bil-proposti tiegħu. Mbagħad kien hemm device u strateġemma jgħidula joint sittings taż-żewġ Assembleja flimkien biex jiddeċidu min għandu l-maġġoranza. U di wkoll qajmet ħafna trabil. Fil-fatt, meta reġgħet saret kostituzzjoni oħra għal-modell ta' di, għax dina servit bħala modell, bħala qafas il-Kostituzzjoni ta' 21. Dik l-parti mill-importanza tagħha hija dik li kienet leġislatura koloniali li servit ta' qafas anke għal-leġislaturi ta' wara. Tajjeb il-leġislatura ta' wara kienet tal-47 wara t-tieni gwerra, wara t-tieni Assembleja, wara kostituzzjoni oħra. U f'dak il-Kostituzzjoni naraw l-evoluzzjoni tal-21. Is-sena tneħħa. Tajjeb jiġifieri tal-joint sitting spiċċat. Kellek l-elettorat usa. In-nisa nataw il-vot, ġifri kiber l-elettorat, għax issandek in-nisa wkoll jivvotaw. U mod ġenerali kellek simili, kostituzzjoni simili però usa, iktar miftuħa. U dika kienet il-Kostituzzjoni tal-47 illi tista' txabbaħa ma' dik ta' 21. Il-47 naturalment l-elettorat kif mibdul ġabet eżitu differenti wkoll anke fir-riżultat għax fil-fatt tella il-Labour Party mexxi metta bi Paolo Boffa. U allura kellek sitwazzjoni differenti fil-pajjiż. Il-Partit Nazzjonali istamar fl-oppożizzjoni. Imma minn hemmhekk għandek, jiġifieri x'qed nitkellmu, x'qed ngħidu, qed ngħidu li l-bidu tal-pluralizmu politiku Malti joriġina minn 1921 prinċipalment. Issa tlaqa li kien hemm diġà bipartitiżmu il-Mizzjani u Savonjani mill-bidu tas-seklu, ġifieri qed insix li l-Mizzi u Savona kontestaw l-elezzjoni tal-1880. Mill-1880 il-qudiem kellek daw iż-żewġ fazzjonijiet, daw iż-żewġ entitajiet illi kienu dominanti. Però mbagħad fil-1905 mit Mizzi, fil-1908 mit Savona, fil-1903 tlifna l-Kostituzzjoni, allura kien dalek għatlek periodu xejn sterili għax fis-sens li kellek vojt, kellek baħ. U kienu jippruvaw jimluħ billi jivvintaw xi ħaġa ad hoc, pereżempju Assoċjazzjoni Politika Maltese, Komitato Patriottico, però essenzjalment ma kellhomx l-istruttura, l-infrastruttura ta' gvern kif ġabu permezz tal-Kostituzzjoni ta' 21, dak il-vantaġġ ta' 21. Fl-1918, fit-tmiem il-Gwerra l-Kbira, il-qagħda f'Malta kienet imwera. Nuqqas ta' ikel u żieda fl-għoli tal-ħajja wassal għal aġitazzjoni kbira fost il-poplu. Min barra dawn id-diffikultajiet soċjali u ekonomiċi bdiet tiżdied ferm ix-xewqa għal aktar rappreżentanza politika mill-Maltin fost l-istudenti universitarji u l-mexxejja politiċi. Fit-23 ta' Novembru 1918, Filippo Xiberras jikteb favur sejħa l-Assembleja Nazzjonali bilan ta' petizzjoni għal riforma kostituzzjonali. Permezz ta' kitbiet varji fil-gazzetti u laqat fix-xhur ta' wara, jibda moviment hekk imsejjaħ il-Movimento Xiberras biex Malta titlob lill-Gvern Ingliż awtonomija fit-tmexxija ta' pajjiżna. It-tabib Filippo Xiberras u l-membri taċ-ċirkolo La Giovine Malta kienu minn ta' quddiem f'dawn id-diskussjonijiet. Min kien Filippo Xiberras? Filippo Xiberras kien personaġġ rispettat ferm fost iċ-ċrieki politiċi Maltin. Għal numru ta' snin huwa serva bħala membru tal-Kunsill tal-Gvern, President tal-Assembleja Nazzjonali u l-mexxej ħari biex Malta jkollha kostituzzjoni ġdida. Numru ta' gruppi politiċi kif ukoll oħrajn minn barra l-isfera politika laqgħu l-idea ta' Filippo Xiberras u bekk bdiet ħidma ħarija favur gvern awtonomu. Fil-25 ta' Frar tal-1919 tissejjaħ ġewwa s-sede ta' Giovine Malta fil-Belt l-ewwel laqgħa tal-Assembleja Nazzjonali. Waqt din il-laqgħa, preseduta mill-istess Filippo Xiberras, tiġi mresqa riżoluzzjoni li titlob għal kostituzzjoni ġdida infassla fuq prinċipji liberali. Ftit jiem wara, fl-4 ta' Marzu, il-Gvernatur Matthew Wynne jirċievi mingħand l-Assembleja l-petizzjoni tal-Maltin għal Londra. F'Mejju mbagħad, is-Segretarju tal-Istat, Viscount Milne, iħabbar li l-Imperu kien lest jilqa' din ix-xewqa tal-poplu Malti. B'din l-aħbar jibda proċess ta' kważi sentejn fejn il-Gvern Ingliż stħarreġ x'poteri jista' jkollha Malta mingħajr ma dawn ixekklu l-interessi kolonjali u strateġiċi tal-Imperu.
L-aħbar minn Londra twassal biex l-Assembleja Nazzjonali tibda ħidma bla waqfin ħalli tfassal abbozz ta' Kostituzzjoni ġdida. Biss filwaqt li l-Assembleja kienet għaddejja bil-laqgħa tagħha nhar is-7 ta' Ġunju 1919, ġemat ta' nies daħlu l-belt jipprotestaw kontra l-għoli fil-prezz tal-ħobż. Min sena qabel is-sitwazzjoni soċjali f'Malta ma kienet tiebet xejn. Fi ftit ħin din il-protesta eskalat f'Irvell fejn ġew msejħa truppi Ingliżi u wkoll tilfu ħajjithom 4 patriotti Maltin. Dan l-avveniment nazzjonali kompla jgħin fit-triq ta' Malta lejn tmexxija awtonoma. L-għada ta' 7 Ġunju jasal f'Malta gvernatur ġdid, Lord Plumer. Filippo Xiberras u l-Assembleja ikomplu jaħdmu jitfit mal-gvernatur il-ġdid biex finalment jiġi sottomessa b'bozz finali għall-gvern responsabbli Malti. Bekk, fit-18 ta' Ġunju, Filippo Xiberras jibgħat lill-Gvernatur Plumer ir-riżoluzzjoni approvata mill-Assembleja Nazzjonali. Id-diskussjonijiet jissoktaw f'Settembru tal-istess sena bil-wasla f'Malta tas-Sottosegretarju tal-Istat tal-Kolonji Amery. Din il-Kostituzzjoni baqgħet magħrufa fl-istorja politika ta' Malta bħala l-Kostituzzjoni Amery propju minħabba fih. Fl-14 ta' April 1921, sentejn wara it-talba tal-Maltin lill-Gvern Ingliż, triġi promulgata f'Londra littra irreali Letters Patent bis-siġil tar-Re George V. Permezz ta' din littra jibdew it-ħejjiet li taw lill-Maltin sem dirett fit-tmexxija ta' pajjiżhom. 15-il jum minn din l-aħbar, il-Gvernatur ħabbar li waslet Malta littra rjali tal-Kostituzzjoni ġdida u li din ser tiġi komunikata fl-aħħar tax-xahar. Meta il-Gran Brittanja ħabbret li se tagħti il-Malta is-self-government, fil-pajjiż kien hawn mewġa kbira ta' ferħ, demostrazzjonijiet favur il-Gvern Ingliż, il-Gvernatur għala applawżi kbar kelli joħroġ fil-gallerija u jxejjer lin-nies u allura qisu li fl-aħħar Malta kienet waslet biex tilħaq dak li ħafna snin gruppi ta' Maltin kienu ilhom jiġġieldu għalih. Tant kien infatti kbir dan il-ferħ u dan l-entużjażmu li anki bdiet titlaqqa l-Assembleja Nazzjonali li bdiet tipprepara hi wkoll l-abbozz ta' Kostituzzjoni biex jiġi ppreżentat lill-Gvern Brittaniku ħalli dana kemm jista' jkun iwettaq il-Kostituzzjoni ġdida skont ix-xewqat tal-Maltin. Ta' min jgħid li sa dan iż-żmien il-Gran Brittanja qatt ma qiset li Malta seta' jkollha is-self-government. Li l-Maltin setgħu jmexxu l-affarijiet tal-pajjiż. Tantu hekk li sa ftit iktar ma' xar snin qabel il-Segretarju għall-Kolonji Joseph Chamberlain kien qal li l-Ingilterra iżżomm lil Malta, il-possess ta' Malta, huwa sempliċiment minħabba l-interessi militari u strateġika tagħha. U allura kien inkompatibbli li gżira li għandha timmexxa fuq linji militari ikollha is-self-government. Iżda fl-1919 il-Gvern Ingliż iddeċida li wasal iż-żmien li Malta ikollha self-government. Jien hawnhekk irid inqiegħed qudiemkom mistoqsija. Għalkemm l-Ingilterra ħadet dan il-pass kien ġenwin, jew kellha istess fil-Kostituzzjoni ta' il-Malta kien hemm fiha nnifisha iż-żerrija li kellha itwaqqa jew kellha tistabbilixxi din għall-Kostituzzjoni. U din ħanqiegħed 3 eżempji. Eżempji biex intom mbagħad tiddeċiedu kif tħossu jekk humiex tajbin jew le. Ejjew nibdew. L-ewwel nett qabel ma faqqgħu l-irvellijiet ta' 7 Ġunju, l-Ingilterra ma kellha ebda ħsieb li tagħti Kostituzzjoni. L-irvellijiet però ġabu bixra ġdida fl-istorja ta' Malta. Ma kinux issa minoranza li qed timbotta għal tibdil kostituzzjonali, imma kienet ukoll il-klassi tal-ħaddiema li makusa bil-ġuħ u bid-dbatija ridet tibdil politiku f'Malta. L-Ingliżi għal l-aħħar 30 sena kienu ilhom jippruvaw jaraw kif jidhru tajjeb mal-klassi tal-ħaddiema. U għalhekk l-irvellijiet li kellhom ukoll anki ora kbira
kontra il-Gran Brittanja kien ta' xokk kbir għalihom. L-aġent gvernatur kiteb l-Ingilterra u għallu ħatider kjera li aħna se jkollna nċedu minħabba l-irvellijiet, għallu ma naħsibx li hemm raġuni oħra jew triq oħra x'nistgħu nagħmlu. Il-Kurunell Leo Amery li għalih wara semmit il-Kostituzzjoni li kien Under Secretary of State fil-Colonial Office qal li l-argument dwar il-fortizza madux insuperabbli u jista' għalhekk jinstab mod kif jiġi superat. Għal ukoll is-sistema ta' ħabi li jusejħilha camouflage m'għadix tiswa u jkun aħjar jekk huma ma jqpgħux jużawha f'Malta. Allora kif niġinu ngħid li l-Ingliżi setgħu ħolqu fil-Kostituzzjoni tagħna iż-żerrja biex tinħoloq l-instabilità? Aħna nafu li l-Ingliżi għamlu 3 affarijiet. Waħda minnhom kienet li rriservaw numru ta' materji għal kontroll tagħhom. Fost daw kien hemm il-kummerċ tal-pajjiż, kien hemm it-telegrafija, kien hemm in-navigazzjoni bl-ajru u anki l-komunikazzjoni ma' gvernijiet oħra. Issa, gvern tal-Gżira ta' Malta li waħda raġunijiet li riedu l-Kostituzzjoni ġdida kienet biex jittekljaw il-problemi ekonomiċi ta' Malta, ġew limitati fil-kapaċità tagħhom ta' dak li jistgħu jagħmlu. U ma' min jistgħu jikkomunikaw. Wieħed jiftakar li pajjiż li jmexxi lilu nnifsu jagħmel komunikazzjoni pajjiż oħra biex jilħaq ftehim u trattati billi jkunu jolqtu l-ġid tiegħu. Il-Gvern Malti dan ma setax jagħmlu. U allura waqt li kien hemm bżonn kbir li l-ekonomija ta' Malta tiġi diversifikata, il-Gvern Malti ma kellux fidejh l-għodod biex jista' jagħmel dan il-pass il quddiem. U għed tiftakar li anki il-Kummissjoni li kienu batu l-Ingliżi, Kummissjoni Reali, fl-1911 kienet qalet li ma' xejn f'Malta li ma jiddependix fuq il-nefqa militari Ingliża. U li meta il-vapuri, il-flotta Ingliża toħroġ minn Malta, in-nies kienu se jmutu bil-ġuħ. Mela dina l-ewwel waħda li fixklet l-ispazju li se jaħdem fiha il-Gvern ġdid Malti. It-tieni waħda kienet is-sistema elettorali. Fl-1917 ġewwa Londra kienet inżammet konferenza parlamentari u importanti biex jiddibattu kif għandha tiġi riformata s-sistema elettorali Ingliża. Din il-konferenza kienet waslet għall-konklużjoni li l-aħjar sistema, l-iktar mhux l-aħjar sistema, l-iktar sistema demokratika biex ngħidulek, li seta' jkollu pajjiż kienet is-sistema ta' rappreżentazzjoni proporzjonali skont dik li jgħidula is-single transferable vote. Li fir-realtà hija l-sistema ta' votazzjoni li jiena u kull wieħed minnkom jivvutaw fiha sal-lum, biha sal-lum. U allura kienu qed jgħidu li s-sistema li għandha Malta hija l-aktar demokratika. Però waslu wkoll għall-konklużjoni li din mhix sistema tajba għall-Ingilterra, għaliex hija sistema li ġġib gvernijiet dgħajfa u instabilità politika. U ġġib dana l-instabilità politika u l-gvernijiet dgħajfa għaliex inti meta tivvota għandek il-libertà kollha li tivvota mhux għall partiti imma għall kandidati. Il-fatt li n-nies illum iktar minn qabel jivvotaw għal partiti ma jfissirx li fl-1920 in-nies kienu jaħsbu għall-istess. U għalhekk l-Ingliżi xtaqu li f'Malta ikun hawn gvern dgħajjef biex żgur l-aspett militari ma jkollu ebda sfida. U irnexxiet għaliex mill-bidu nett insibu li wara l-ewwel 4 elezzjonijiet 3 minnhom ma setax jiġi ffurmat gvern ħlief gvern jew ta' minoranza jew ta' koalizzjoni ta' fejn partit jingħaqad ieħor biex jista' jgverna. Infatti anki wara l-ewwel elezzjoni kien hemm il-biża' li se jkollha tissejjaħ elezzjoni oħra għaliex ma setax jiffurmat gvern. U kienet pressjoni mill-gvernatur u għaqdiet oħra fuq il-Partit Laburista biex jagħti s-sapport tiegħu lill-gvern
tal-partit li kienu jgħidulu ta' panza vekkja. Mela, mill-bidunet rajna dina id-diffikultà. Rajneħ fit-tieni elezzjoni u rajneħ ukoll fit-tielet elezzjoni. Gvern dajjef kien gvern tajjeb għall-Ingilterra. U ta' min jgħid li din is-sistema tawa biss l-Inna u l-Irlanda. Iż-żewġ postijiet li huma jqisuhom kienu ta' strateġiċi ta' importanza kbira. L-Irlanda x'jqisuha l-bib ta' wara tal-Ingilterra u rridu li jżommu dak il-bib magħluq mingħajr theddid u Malta għaliex kienet strateġika fil-Mediterran u toffri l-influenza lill-Gran Brittanja mal-Mediterran kollu. U allura aħna mill-bdew bdejna bi problemi ħabba din is-sistema. Ta' min jgħid li l-Assembli Nazzjonali ma kienx issuġġeri din is-sistema imma sistema oħra. Is-sistema elettorali wkoll daħlitilna wkoll problemi kbar f'dak li huma it-tmexxija lokali. Daħlet il-patroċinju politiku u l-klientalizmu. Għaliex meta partit ikun dajjef jipprova jagħmel ħiltu kollha biex jara kif serbaħ il-voti fl-elezzjoni ġejja. U naraw minn wara l-ewwel elezzjoni il-Gvernatur Congreve jirrapporta lil Londra li waqt li l-Ministri ppruvaw jaħdmu sew ma tilfux ebda okkażjoni biex huma jistgħu jaġevolaw il-partit billi iqasmu favuri mill-iktar li setgħu. U l-istess Gvernatur lejlit l-elezzjoni tal-1927 jikteb u jgħid tisma' illum ma baqax iktar wara xiex nistaħbew għaliex ġejja l-elezzjoni u l-Gvern daħħal mijiet ta' nies jaħdmu mas settur pubbliku biex jista' jirbaħ il-voti. U din hija problema li tiġi minn din is-sistema. It-tielet fattur huwa iż-żewġ tikmamar leġislattivi. Il-Gvern Ingliż tagħna il-Kamra Leġislattiva u tagħna wkoll is-Senat. Dawn iż-żewġ affarijiet huma żewġ kmamar li kellhom l-istess poteri. Ġewwa l-Ingilterra madankollu għalkemm kien hemm l-istess sistema l-House of Lords u l-House of Commons, fl-1909 inqamet kriżi politika kbira meta il-House of Lords irrifjutat il-budget tal-House of Commons. U saħansitra kellhom ibidlu l-liġijiet biex inaqsu l-poteri tal-House of Lords. Imma f'Malta tawhom l-istess poteri. U ġara li fl-1928 is-Senat irriġetta il-budget li kien għamel il-Kamra Leġislattiva, l-Assembleja Leġislattiva, bir-riżultat li f'Malta għamet kriżi kbira, kriżi wkoll li kellha tagħti l-bidu għal konflitt kbir bej partiti u l-Knisja. Għaliex fis-Senat kien hemm rappreżentanti tal-Knisja. U dawn il-problemi tant kienu kbar li fil-fatt kien hemm anki kellu jidħol il-Gvern Ingliż u jara kif ibiddilha. Leo Amery ammetta li kien hemm żball fil-Kostituzzjoni. Żball li ovvjament wieħed qed jemmel li kien żball għaliex l-Ingliżi ġa kienu jafu li din is-sistema ma taħdimx u taf iġġib l-inkwiet. Fl-aħħar nett l-Ingliżi stess ma rridux jirrikonoxxu il-Kostituzzjoni eżattament kif ridu tiġi rikonoxxuta l-Maltin. Il-Gvern Ingliż għamel ħiltu kollha biex jgħid lill-Maltin li l-pożizzjoni tagħhom finalment ma kienitx inbidlet wisq minn dik li kienet qabel. Irrifjuta pereżempju li jaċċetta li l-kap tal-Ministeru jissejjaħ Prim Ministru. Rrid jissejjaħ kap tal-Ministeru. Ma aċċettax ukoll li aħna nsejħu is-sistema leġislattiva tagħna bħala sistema parlamentari, imma insista li aħna jkollna l-isem tal-Kamra Leġislattiva bħala Assembleja Leġislattiva, titlu li kien jingħata lil kolonji li ma kinux laħqu dak li jgħidulu Dominion Status. Infatti, l-Ingliżi ma rridu b'ebda mod li Malta taħseb li laħqet il-pożizzjoni tal-Awstralja, tal-Kanada, ta' New Zealand jew l-Ingilterra. Rridu jgħidulhom intom għadkom differenti. Aħna dawn l-affarijiet sawnek ħanaslu. Infatti il-Maltin jekk ma kinux jafu biha talmu għadi meta il-Parlament Malti waqqaf il-branch lokali tal-Empire
tal-Commonwealth tal-Empire Parliamentary Association. U meta bat l-applikazzjoni tiegħu sab li għandu diffikultajiet għaliex ma ridux li Malta ikollha l-istess status li kellhom dawn id-dominions, il-Kanada, l-Awstralja, New Zealand u South Africa. U allura ġara li kien hemm negozjati twal qabel Malta ġiet aċċettata fiħdan din l-għaqda. Mela, biex nagħlaq, l-Ingliżi restrinġerna il-Gvern Malti fejn jista' jaħdem. Tawna sistema elettorali li kienet se toħloq inna il-konflitt u l-instabilità, għamlunna sistema leġislattiva li kienet fiha nifisha ċerta li tiftaħ inkwiet u problemi politiċi u fl-aħħar nett huma stess għamlu ħnithom biex juruna li dak li ħadna bħala self-government xorta waħda jżomna livell inqas minn dak li konna naspiraw għalih. Fit-30 ta' April 1921 ġewwa l-Palazz fil-Belt, il-Gvernatur Plumer ħabbar il-Kostituzzjoni ġdida ta' Malta. Jibdew it-ħejjiet għal dak li l-Gazzetta Malta ddeskrivita bħala la Nuova Alba, un'alba di Gwadio di Libertà. Ftit jiem qabel il-gazzetti jippubblikaw il-programm għal ġurnata tas-Sibt 30 ta' April. Il-gazzetti ta' 30 ta' April fosthom il-Malta jiċċennaw kif missijat bikrin ta' filgħodu l-belt kienet diġà ħadet xejra ta' festeġġamenti kbar. Ħafna mill-ħwienet, djar u s-sede ta' ċriki politiċi kienu mżejna l-okkażjoni bi bnada riperpru fuq il-bjut u l-faċċati. L-atmosfera ferreħija ta' dan il-jum storiku komplet tidwi meta quddiem il-palazz tal-Gvernatur inġabret folla kbira ta' nies. Il-ferħ tal-poplu ġie akkumpanjat mid-daqq tal-banda militari tat-tieni Reġiment Essex. Din il-ġurnata kienet ta' importanza kbira għall-istorja ta' Malta, tant li ftit jiem qabel il-Gvernatur iddikjara festa pubblika fl-okkażjoni tal-proklamazzjoni tal-Ittra Reali. Fis-sala ta' San Michelu San George fil-Palazz, udjenza mill-poplu tal-fuq minn 300 ruħ kif ukoll mistiedna distinti attendew din iċ-ċerimonja ta' madwar satejn u nofs. Fosthom kien hemm id-deputati tal-poplu, membri tal-Knisja u awtoritajiet militari kif ukoll navali. Il-ferħ minn dawk preżenti ġewwa l-Palazz jinħass l-aktar lejn Filippo Xiberras, il-President tal-Assembleja Nazzjonali. Huwa ġie milquh b'applawż kbir għas-suċċess tiegħu fil-għoti ta' din il-Kostituzzjoni. Fl-10 ta' filgħodu, il-Gvernatur Plumer jiftaħ din iċ-ċerimonja bid-diskors tiegħu u wara jaqra d-dispaċċ tal-Ministru tal-Kolonji, anness mal-Ittra Reali. Fost iċ-ċabċib tal-poplu li biħġaru kien miġbur folla kbira quddiem il-palazz, fil-gallarijiet tal-palazz jidhru f'waħda l-Gvernatur u fl-oħra Filippo Xiberras. Iċ-ċerimonja tkompli fi Pjazza San George fejn permezz ta' parata militari u l-kant ta' God Save the King, il-proklama tal-Kostituzzjoni l-ġdida tiġi mħabbra lill-poplu. Qabel l-luq ta' din iċ-ċerimonja, il-folla tiġi mħeġġa mill-Gvernatur biex tajja turra lill-Majestà tiegħu ir-Re. Propju fit-tmiem ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet, Filippo Xiberras jindirizza lill-folla fejn jirrimarka dan il-mument bħala wieħed glorjuż u li issa huwa mistenni mill-Maltin li juru ħilithom fl-amministrazzjoni ta' pajjiżhom. Il-Kostituzzjoni l-ġdida tidħol fis-seħħ fis-16 ta' Mejju u bekk matul ix-xhur ta' wara tibda formalment kampanja elettorali li għaliha jikkontestaw 4 partiti politiċi u anke individwi. Din il-Kostituzzjoni Malta ngħatat gvern responsabbli mfassal fuq sistema ta' diarkija fejn il-gvern kien jaħdem taħt mexxija bikamerali magħmula mis-Senat, l-ogħla Kamra ta' Deputati simili għall-Upper House fis-sistema ta' Westminster, kif ukoll Kamra ta' Rappreżentanti jew Assembleja Leġislattiva simili għall-House of Commons f'Londra. L-4 partiti li kkontestaw l-elezzjonijiet tal-1921 kienu l-Unjoni Politika Maltese, jew kif kien ukoll magħruf il-Partit Popolari mmexxi mill-Monsinjur Ignazio Panzavecchia, il-Partit Demokratiku Nazzjonalista, immexxi mill-Avukat Nerik Mizzi, il-Partit Kostituzzjonali tal-Konti Sir Gerald Strickland u l-Partit Laburista mmexxi mill-Luogotenent il-Kurunell William Savona. Bejn Mejju u Ottubru tal-1921, ferniżija ta' attività politika ddominat f'Malta bil-partiti politiċi ħejju ruħhom għas-sistema ġdida ta' tmexxija permezz ta' appelli lil poplu, permezz ta' programmi elettorali kif ukoll mass meetings diversi lokalitajiet madwar Malta u Għawdex. It-ħejjiet għall-ewwel Parlament Malti waslu anke għal diversi bidliet fil-partiti politiċi fosthom it-twelid tal-Partit Laburista minn Moviment tal-Ħaddiema
u l-Anglo-Maltese Party li wara jingħaqad mal-Partit Kostituzzjonali. Tul din il-kampanja elettorali ma naqsitx is-satira politika, filwaqt li spikkaw opinjonijiet varji li ħafna esprimew permezz ta' kitbiet fil-gazzetti ta' partiti politiċi bħal Ngħidu Aħna il-Malta, La Voce del Popolo, id-Daily Malta Chronicle u l-Malta Herald, kif ukoll dimostrazzjonijiet u sejħiet favur għaqda u koalizzjoni. Nhar il-5 u 6 ta' Ottubru mbagħad issir l-elezzjoni għal membri ġenerali tas-Senat biex minn fost il-kandidati jeliġġu 7 senaturi. Għal din l-elezzjoni il-kandidati ġew mqasma fuq żewġ distretti. Dak tal-ewwel kien ikopri ż-żona madwar il-Port u anke ta' Sliema u San Ġiljan, il-kumplament ta' Malta u Għawdex imbagħad kienu jaqgħu mat-tieni distrett. Filwaqt li l-10 senaturi l-oħra kienu membri speċjali eletti minn fost ir-rappreżentanti tal-Knisja, in-Nobli, il-Kamra tal-Kummerċ, il-Kunsill ta' Trade Unions, kif ukoll il-gradwati tal-Università, b'żewġ membri minn kull grupp. L-elezzjonijiet biex jeliġġu 32 membru tal-Kamra Leġislattiva jissoktaw nhar 18 u 19 Ottubru. Għal din l-elezzjoni, Malta kienet maqsuma fi 8 distretti. Il-votanti għaż-żewġ tikmamar ridu jkunu l fuq minn 21 sena, litterati u jħadnu ċertu kapital, tant li l-maġġoranza tal-ħaddiema ma setgħux jivvutaw. It-8 Ottubru 1921 jitħabbru r-riżultati tal-elezzjonijiet tas-Senat. L-Unjoni Politika Maltese b'12 minn 17 il-siġġu, il-Partit Kostituzzjonali siġġu wieħed minn 17, filwaqt li l-Partit Laburista 4 siġġijiet minn 17 il-siġġu. U l-Partit Demokratiku Nazzjonalista ma ħatar l-ebda siġġu peress li dan il-partit kien oġġezzjona li jkun hemm Senat. L-għada tal-votazzjoni għal membri tal-Assembleja Leġislattiva jibda l-att tal-voti u ftit jiem wara jitħabbru 32 membru tal-Assembleja Leġislattiva. 76.13% minn dawk eliġibbli għal vot kienu ħarġu jivvotaw. Anke din il-Kamra ir-rebħa kienet ukoll għall-Unjoni Politika Maltese bi 3 siġġijiet biss inqas minn maġġoranza assoluta, tant li l-Unjoni Politika Maltese rebħet 14 siġġu minn 32, filwaqt li l-Partit Kostituzzjonali 7 siġġijiet. Il-Partit Laburista 7 siġġijiet ukoll, filwaqt li l-Partit Demokratiku Nazzjonalista eliġġa 4 siġġijiet kollha minn fuq id-distrett Awċi. Fit-22 ta' Ottubru tal-1921 jibdew iċ-ċelebrazzjonijiet wara r-rebħa tal-elezzjoni tal-Partit Popolari u twaqqif tal-ewwel Gvern Malti. Fil-gazzetti jitħabbru dak li l-Maltin kien ilhom jitolbu li jkun hemm Gvern tal-poplu fidejn il-poplu. Fl-istess gazzetti nisimgħu dwar din ir-rebħa u l-mument storiku għal Malta b'artikli intitolati La Nuova Era u La Vittoria. Fl-24 ta' Ottubru jibdew jaslu l-ewwel aħbarijiet ta' kabinet ġdid għall-ewwel Gvern Malti elett mill-poplu. Dan il-gvern, hekk magħruf bħala gvern responsabbli, kien immexxi minn ministeru prinċipali flimkien ma' 6 ministeri oħra. Bħala l-kap tal-partit li rebaħ l-elezzjonijiet, il-kap tal-ministeri jew kif nafuh aħjar illum il-Prim Ministru, kellu jkun il-Monsinjur Ignazio Panzavecchia, imma minflok, peress li Panzavecchia kien qassis, ġie appuntat Joseph Howard. Minħabba li l-UPM ma kellix maġġoranza assoluta fil-Parlament, Howard jaċċetta li jmexxi l-gvern wara li l-Partit Laburista wieħed is-sapportijaw b'mod informali. L-għada 3-25 Ottubru, il-Gvern joħroġ notifika fejn uffiċjalment jara fil-Ministeri li għandhom imexxu l-Gvern Awtonomu Malti. Dawn kienu l-Ministeru Prinċipali fidejn Joseph Howard stess, li wkoll kien jħossib it-Teżor, il-Ministeru tal-Ġustizzja taħt Alfredo Caruana Gatto, li kien ukoll senatur, il-Ministeru għax-Xogħlijiet Pubbliċi taħt Antonio Dalli, il-Ministeru għall-Edukazzjoni taħt il-Monsinjur Francesco Ferris, il-Ministeru tas-Saħħa taħt il-Professur Carmelo Mifsud, li kien ukoll senatur, kif ukoll il-Ministeru għall-Industrija, Kummerċ, Posta, Sajt u Agrikoltura taħt Ugo Pasquale Mifsud. Min kien Joseph Howard? Joseph Howard kien l-ewwel Prim Ministru tal-Gvern Awtonomu Malti bejn l-1921 sal-1923. Howard kien negozjant magħruf sew tant li kien maħtur membru f'diversi kumitati u kummissjonijiet tal-Gvern favur l-iżvilupp kummerċjali u industrijali, kif ukoll kien membru attiv tas-Soċjetà tal-Arti, Manifattura u Kummerċ. Howard kien anke elett membru tas-Senat. Meta nħarsu lejn l-avvenimenti tal-1921 huwa importanti wkoll li nħarsu lejn il-kuntest internazzjonali u jiena llum ħan nitkellem fuq il-kunċett ta' self-government u l-kunċett ta' dominion status fl-Imperu Britanniku. L-Imperu Britanniku fil-perjodu li qegħdin nħarsu lejh ta' wara l-ewwel gwerra kien tista' tgħid fil-quċċata tiegħu. Però għalkemm kien fil-quċċata tiegħu wieħed jista' jgħid li kien forsi kbir wisq. Kellek sistemi differenti ta' gvernar, kellek l-Indja li tiġi gvernata mod, kellek pajjiżi iżgħar li jiġu gvernati mod ieħor u kellek il-White Dominions.
kellek ukoll mal-500 miljun persuna li jaqgħu taħt id-dominju tal-Imperu Britanniku. Biex iżommu l-ordni, biex iżommu l-kontroll, kien hemm mal-200,000 persuna, mal-200,000 membru tal-armata. Però da ma kienux biżżejjed, għas sempliċi raġuni li madwar id-dinja kien hemm ħafna ġlied, ħafna konflitti għal xewqa għall-indipendenza, għall-iktar kontroll, għall-iktar self-government biex nimxu fuq it-tema tal-lum. Apparti minn hekk, kellek forzi militari kbar ħafna. Il-Royal Air Force ġiet imwaqfa fl-ewwel ta' April 1918 u għal dak iż-żmien kienet waħda mill-ikbar forzi tal-ajru fid-dinja. Kellek ukoll il-British Navy, il-Royal Navy li kienet ukoll ta' ċertu daqs. Kellha pereżempju mas-70 battleship u battle cruiser, mal-120 cruiser, il-fuq minn 460 destroyer u mal-150 sottomarin. Però il-gwerra ħallit problemi ekonomiċi kbar fl-Ingilterra. Allora l-imperu rrid iżomm din il-preżenza globali imma minn hawn jew minn hemm rrid inaqqas l-ispejjeż u din hija xi ħaġa impossibbli. Fl-istess ħin, fil-perjodu ta' wara l-gwerra għandek l-imperi madwar id-dinja kollha li qegħdin isibu ruħhom f'diffikultà. L-Imperu Russu tar-Romanovs, l-Imperu Ottoman, l-Imperu Awstro-Ungeriż, l-Imperu Ġermaniż, dawn kollha ħadu id-daqqa tal-mewt mal-ewwel gwerra, mat-tmiem tal-gwerra. L-imperji oħra li ħarġu rebbieħa Franza u r-Renju Unit, għalkemm ħarġu rebbieħa xorta sofrew telfit kbar ekonomiċi u telfit kbar f'imwiet tan-nies. Fl-istess ħin dawn l-imperji kemm Franza kemm l-Ingilterra kienu marru fil-kolonji u kienu talbu l-għajnuna min-naħa tal-kolonji, talbu li jingħataw lin-nies imorru mill-kolonji u jiġġieldu l-gwerra fl-Ewropa. Issa, il-problema kienet di, l-imperi, l-imperu Ingliż, l-imperu Franċiż, l-imperu kollha, kienu qegħdin jiggvernaw f'dawn il-pajjiżi bil-premessa li dawn qegħdin hemm biex jiċċivilizzaw. Meta ħafna minn dawn in-nies telqu minn pajjiżhom u marru fl-Ewropa u raw il-barbarità tal-ewwel gwerra, dawn inħassdu. Kif jista' jkun dawn in-nies li qegħdin jipprittkawna ċ-ċiviltà jaslu għal tant atroċitajiet f'pajjiżhom fil-kontinent tagħhom. F'dan il-perjodu, fid-dinja internazzjonali, ifeġġu żewġ karattri importanti ħafna. L-ewwel wieħed il-President Amerikan Woodrow Wilson. Woodrow Wilson li beda jartikola viżjoni ġdida l-politika internazzjonali. Meta l-Amerika tidħol fil-gwerra fl-1917, Woodrow Wilson jiddaħħal il-kunċett u jibda jitkellem dwar il-viżjoni tiegħu ta' paċi ta' wara l-gwerra. U dana ibbażat fuq il-kunċett ta' self-determination, ċoe il-prinċipju li kull pajjiż għandu jiggverna, għandu jiddeċidiju kif għandu jkun iggvernat. Il-President Wilson ukoll jibda jartikola viżjoni għad-dinja li llum nieħduha for granted, imma f'dak iż-żmien kienet xi ħaġa innovattiva ħafna. Pereżempju, li jekk ikollok żewġ pajjiżi li ma jaqblux fuq ħaġa jew fuq oħra, dawn jiġu solvuti bil-liġi internazzjonali, f'qafas internazzjonali mhux bil-gwerra. Li kull pajjiż ikollu l-istess say, l-istess weighting fuq livell internazzjonali. Ma rridux ninsew però li Wilson kien qed jitkellem għal udjenza limitata ħafna. Wilson kien qed jitkellem għal udjenza Ewropea. Wilson kien qed jitkellem għal Polonja, Ċekoslovakkja, għal Belġium, ma kienx qed jitkellem ċertament għal kolonji. Però id-diskorsi tiegħu waslu għall-udjenza internazzjonali għax dak iż-żmien il-magna tal-propaganda Amerikana bdiet tissaħħaħ u dawn id-diskorsi tiegħu kienu jixxandru mad-dinja kollha u dawna kienu jgħinu lil ħafna nies fil-kolonji jimmaġinaw xi ħaġa differenti. Tista' timmaġina jekk tkun attivist f'kolonja li trid is-self-determination li f'daqqa waħda tisma' l-President Amerikan li qiegħed jgħid li dana għandu jkun dritt, li dan għandha tkun il-futur tad-dinja kif nafuha. Wilson ovvjament falla biex jikkonvinċi lill-Amerikani stess, il-Kongress falla għax ħafna minn dawn il-prinċipji kienu limitati għall-Ewropa. Però kien hemm karattru ieħor li kien influenti f'dak żmien, il-personaġġ ta' Lenin. Lenin li dak iż-żmien ma kienx personaġġ daqshekk saħħa b'mod internazzjonali, imma kien juża l-istess lingwaġġ ta' self-determination, ċewwe li pajjiż għandu iwarrab il-kolonjaliżmu f'dal każ u jiggverna lilu nnifsu. Issa Lenin kien
Anzi, Lenin kien jinkoraġġixxi lill partiti komunisti madwar id-dinja kollha, speċjalment fil-kolonji, biex jidħlu f'alleanza anki ma' dawk li ma jaqblux magħhom, anki ma' movimenti demokratiċi, bil-pattu l-kondizzjoni li jżommu l-indipendenza tagħhom. Ġifieri għandek dawn iż-żewġ personaġġi li eventwalment saru il-żewġ superpotenzi tas-seklu 20 li qegħdin jitkellmu b'dan il-mod u dan allura bla dubju ta' xejn jaffettwa il-kuntest internazzjonali. U nibdew mill-Indja. Jekk inħarsu lejn l-Indja, l-Indja f'April tal-1919 kien hemm il-massakru ta' Amritsar fejn qatlu fejn ċarċartant dem ta' innoċenti. Fl-istess ħin, però, il-ġlida tkompli tissokta, il-ġlida l-iktar self-determination tissokta. U jkun hemm xi suċċessi. Pereżempju, l-Indja kien irnexxiela ikollha rappreżentanza fil-League of Nations alla volja ma kellix self-government. L-Indja kien irnexxiela tinnegozja forma ta' autonomija, ta' iktar autonomija, però dejjem b'kundizzjonijiet partikolari, ċewe il-kundizzjoni li huwa l-imperu li jiddetta x'għandu jingħata, x'poteri għandhom jingħataw, huwa l-imperu li jiddetta it-timetable ta' meta jingħataw dawn il-poteri u kollox isir fil-parametri tal-imperu u tal-interessi imperjali. U allura dan ma kienx biżżejjed għal nies bħal pereżempju Gandhi li kien jitkellem ħafna dwar in-non-vjolenza, non-kooperazzjoni. Prinċipju li kien effettiv ħafna. Tant kien effettiv li l-Viċi Re jasal biex jarresta l-Gandhi fl-1922. Suppost kellu jkun arrestat għal 6 snin, però għal raġunijiet ta' saħħa ġie liberat fl-1924 u allura Gandhi jissokta bil-ġlieda tiegħu. L-Eġittu xtaq ukoll ikollu rappreżentanza fil-League of Nations, xtaq ukoll ikun l-indipendenza rikonoxxuta, imma da ma ġarax. U allura hemmhekk ukoll naraw ħafna vjolenza, ħafna ġlied li l-infrastruttura imperjali ħallija f'mod u fi stat diżastruż. U għalhekk hemmhekk l-eroj tal-ewwel gwerra, Lord Allenby, jiddikjara li l-Eġittu għandu jingħata l-indipendenza. Jikkanċella il-protettorat li ġie stabbilit fl-1914 u l-Eġittu jingħata forma ta' indipendenza. L-istess, indipendenza f'parametri partikolari, jiġifieri li l-politika barranija, d-diplomazija Eġizzjana tkun konformi ma' dik Brittannika, li s-Sudan u s-Suez jibqa' taħt kontroll tal-Ingilterra, tar-Renju Unit. U iktar importanti minn hekk li l-drittijiet tal-barranin fl-Eġittu jiġu rikonoxxuti li dawn jingħataw protezzjoni speċjali. Wieħed imbagħad jista' ħares ukoll lejn il-White Dominions. Il-White Dominions li kienu kruċjali ħafna. Kienu kruċjali fejn jidħol il-manpower, fejn jidħlu dawk in-nies li marru jiġġieldu għall-imperu fil-Gwerra l-Kbira, imma kienu kruċjali wkoll għal dak li kienu jirrappreżentaw. Il-White Dominions li qegħdin nitkellmu dwar l-Awstralja, dwar il-Kanada, dwar New Zealand, dwar l-Afrika t'isfel, kienu juru li l-Ingliżi huma poplu dinji li huma kapaċi jgvernaw fil-kontinenti kollha, kienu kellhom preżenza fil-kontinenti kollha, u kienu kapaċi jgvernaw f'sitwazzjonijiet differenti, f'sitwazzjonijiet varji ħafna. Allura kienu importanti mhux biss għall-istrateġija tal-imperu, imma anki għal mod kif l-imperu jimmaġina u jara lilu nnifsu bħala imperu dinji. Però anke hawnhekk hawn id-diskwit, jiġifieri pereżempju fil-Kanada li taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Mackenzie King kellek ix-xewqa li biex ngħidu hekk il-Kanada ikollha politika barranija indipendenti u rikonoxxuta b'forma ta' trattati u rikonoxxuta bil-kitba. Li l-Kanada tkun rikonoxxuta li d-dominji jkunu rikonoxxuti bħala entitajiet kostituzzjonalment separati mir-Renju Unit. Kellek ukoll l-istess xewqa fl-Afrika t'isfel, Field Marshal Smuts li kien wieħed li kien imperjalista, però xorta jixtieq jara li l-indipendenza kostituzzjonali u l-indipendenza fih dan il-politika barranija ikunu rikonoxxuti. Mbagħad kellek l-Awstralja. L-Awstralja li kien jara l-importanza tal-istrateġija imperjali li kien jara l-importanza li jibqa' maqut mal-imperu. Għalfejn kien jibża li lim mill-imperu ma jkollux influwenza. Fl-Irlanda kellek sitwazzjoni differenti. L-Irlanda kien l-unika wieħed minn dawn id-dominji li kellu li ġab is-self-government wara ġlieda qalila, ġlieda mdemmija. U kien ukoll l-unika minn dawn id-dominions li kellu is-self-government irregolat
bit-trattat kontroversjali ħafna. Tantu hekk li mhux kulħadd fir-rappreżentanza tal-poplu l-Irlandiż ma kien jaqbel, il-Partit Fianna Fáil tissa twilet propju f'dan id-diskwit. F'dan il-perjodu 26 county fl-Irlanda t'isfel ingħataw is-self-government, però ingħataw is-self-government mingħajr ma ġiet irrikonoxxuta r-Repubblika. U dana kien ovvjament fatt kontroversjali ħafna. Minkejja dak kien hemm anke fl-Irlanda min ma kienx jemmen li l-Irlanda tinqata' kompletament mill-imperu. Għalfejn? Għal 3 raġunijiet importanti. L-ewwel nett, l-imperu kien joffri ċertu vantaġġi ta' kummerċ ħieles u din hija xi ħaġa li għall-Irlandiżi kienet importanti. It-tieni kien hemm għax min kien jemmen li mingħajr l-imperu l-Irlanda tkun leħen marġinali ħafna fil-kuntest globali. U t-tielet kien hemm il-konservattivi kattoliċi li kienu jemnu li bir-Repubblikanizmu jaf jidħol is-soċjaliżmu jaf jidħol l-atejiżmu. Dawn kollox, dawn il-fatturi kollha jaslu fil-quċċata tagħhom fl-1926. L-Imperial Conference fej tiġi mnedija il-Balfour Declaration. Il-Balfour Declaration li tajt u li tirrikonoxxi li kull membru, kull dominju huwa indipendenti kostituzzjonalment u għandu dritt li ifassal il-politika kemm domestika kif ukoll dik barranija. Ma dejjem fil-qafas tal-imperu. U hemmhekk jidħol il-kunċett ta' Dominion Status. Dominion Status li anke Malta narawh il-qudiem il-politiċi Maltin jarawh bħala it-target tagħhom. Dana huwa kuntest importanti ħafna kemm għal dak li ġara Malta fis-snin 20 imma wkoll biex nifhmu il-proċess ta' dekolonizzazzjoni. Meta aħna niftakru meta l-imperi telqu minn bosta kolonji wara t-tieni gwerra, meta ngħatat l-indipendenza lil ħafna pajjiżi li xi kultant qatt ma kellhom esperjenza ta' sovranità, qatt ma kienu nazzjon. Biex nifhmu verament x'ġara, irridu naraw dawn il-perjodi fejn kien hemm taqlib fuq livell internazzjonali, taqlib fil-politika domestika u konflitt bejn l-imperu u bejn dawn in-nazzjonijiet. Lek naħseb huwa importanti li npoġġu l-kuntest ta' dekolonizzazzjoni fil-kuntest tal-20 u ta' 30 meta din il-ġlieda bdiet u meta din il-ġlieda bdiet tintensifika. Fl-aħħar jiem ta' Ottubru u bidu ta' Novembru 1921 jitħejjew numru ta' ċelebrazzjonijiet fl-okkażjoni tal-ftuħ tal-ewwel Parlament Malti. Dawn iċ-ċelebrazzjonijiet kellhom fil-qofol tagħhom iż-żjara tal-Prinċep ta' Wales nhar l-ewwel u t-tieni ta' Novembru. Naraw fost preparamenti oħra tħejjiet minn kumitati mwaqqaf apposta fix-xhur ta' qabel kif kellhom jiġu mżejna t-toroq u binjiet prominenti b'mod partikolari bi il-Belt, il-Main Guard u dwana fil-port. Il-Gvern Malti qis din l-okkażjoni bħala ġurnata storika għal Malta tant li jħeġġeġ b'appell lill-poplu biex jilqa' beħ ġaru lill-Prinċep b'turija ta' lealtà lejn ir-Renju u sens ta' orgoglju issa li Malta saret parti mill-popli liberi tal-Imperu Ingliż. Id-Daily Malta Chronicle tikkommemora dan l-avveniment storiku b'edizzjoni speċjali li tfakkar is-sħubija ta' Malta fil-Commonwealth Britanniku u messaġġi ta' awguri minn diversi pajjiżi għal din ir-rebħa ta' Malta lejn gvern awtonomu. Fit-28 Ottubru 1921, il-Gvernatur jippresjedi l-ħatra ta' lealtà lejn il-Kuruna Ingliża mill-membri tas-Senat fil-Palazz il-Belt. Waqt l-istess ċerimonja, din il-Kamra teliġi lid-Dr. Max de Bono bħala President u lill-Markisa pa' Bologna bħala Viċi President. Iċ-ċerimonja tissokta skont it-tradizzjoni tal-Parlament Ingliż li ġejja minn żmien ir-Re Enriku IV fis-seklu 15 fejn il-President kien eskortat lejn is-siġġu prinċipali tal-Kamra mill-istess persuni li nnominawh. Wara l-ħatra ta' President u Viċi President ġew konfermati mill-Gvernatur, il-President Max de Bono jagħmel l-indirizz tiegħu lill-Gvernatur għan-nom tal-Kamra. L-għada, id-29 Ottubru, l-istess ċerimonja tiżvolġi fil-Palazz għall-Assembleja Leġislattiva fejn ġie elett b'mod unanimu Edgar Arrigo bħala l-ewwel Speaker tal-Parlament Malti. Il-Kamra ma eliġġiet l-ebda deputat Speaker minħabba li ma kienx hemm qbil fost il-membri tant li l-ewwel deputat Speaker Salvatore Borch Olivier inħatar lejn l-aħħar tal-1921. Iċ-ċelebrazzjonijiet ikomplu nhar it-tnejn 31 Ottubru b'qudiesa mill-Isqof Mauro Cremona fl-okkażjoni tal-ftuħ tal-ewwel Parlament Malti. Miġbura quddiem il-Palazz, il-membri taż-żewġ tikmamar immexxija mill-President tas-Senat u l-Speaker tal-Assembleja Leġislattiva jgħaddu minn Strada Rjali għal Konkatedral ta' San Ġwan. Diversi mistiedna speċjali attendew din l-okkażjoni fosthom il-Kurunell Amery li ħadem ħafna biex Malta tingħata din il-Kostituzzjoni, Mr. Ruth, id-Deputat Speaker tal-Parlament tal-Unjoni tal-Afrika t'Isfel, uffiċjali għolja tal-Armata, imħalfin kif ukoll kapijiet ta' dipartimenti tal-Gvern Malti.
It-3 l-ewwel ta' Novembru 1921 il-belt tieħu xejra majestuża propju fl-okkażjoni tal-ftuħ tal-ewwel Parlament Malti mill-Prinċep ta' Wales. Aktar tard, ir-Re Edwardu VIII. Dakinhar tal-inawgurazzjoni, il-poplu laqab ferħ kbir Gvern Awtonomu b'Parlament Malti. Mal-wasla tal-Prinċep il-Gvernatur u l-Isqof jilqgħuh fil-port, midwana jitilqu għall-Furjana biex hekk jidħlu minn bib il-belt tul strada rjali għall-Palazz, fejn fi 11 ta' filgħodu il-Prinċep inawgura l-ewwel Parlament Malti. Il-Prinċep intlaqa minn daq ta' trombi u merħba minn dawk preżenti ġewwa s-sala ta' San Michel u San George fil-Palazz tal-Gvernatur, fosthom l-istess Kulunell Amery u l-membri tas-Senat u l-Assembleja Leġislattiva. Il-Gvernatur jiftaħ din iċ-ċerimonja billi jaqra l-awtorizzazzjoni mibgħuta minn Londra li tagħti dritt lill-Prinċep li jiftaħ il-Parlament f'isem il-Majestà tiegħu ir-Re George V. U fid-diskors tiegħu, il-Prinċep juri fiduċja fl-abilità tal-poplu Malti li jwettaq il-Kostituzzjoni l-ġdida. Din l-okkażjoni tilħaq il-quċċata tagħha hekk kif Filippo Xiberras li tant ħadem biex Malta jkollha tmexxija awtonoma jingħata t-titlu ta' Ser mill-Prinċep ta' Wales. Iċ-ċerimonja tissokta bid-daqq ta' God Save the King u fanfare militari fejn id-dinjitarji joħorġu fil-galleriji tal-palazz fost il-kommozzjoni u l-applaws tal-poplu fi Pjazza San George. Il-Gvern jiddikjara li l-għada tal-ftuħ tal-Parlament, it-2 ta' Novembru 1921, hija festa pubblika u fl-istess ġurnata u l-għada 3 ta' Novembru tibda l-ħidma taż-żewġ tikmamar f'seduti konġunti. Il-Gvern Malti jażel l-Ingliż u t-Taljan bħala l-lingwi uffiċjali ta' Malta. Il-lingwi rikonoxxuti miż-żewġ tikmamar kienu l-Ingliż, it-Taljan u l-Malti, biss id-dibattiti setgħu jiġu ppubblikati bl-Ingliż jew it-Taljan biss. Skont il-Kostituzzjoni Amery, is-Senat jinħatar għal 6 snin, filwaqt li l-elezzjonijiet għall-Assembleja Leġislattiva kellhom isiru kull 3 snin. Taħt din il-forma ta' gvern awtonomu bejn l-1921 u l-1933 inħatru 4 gvernijiet. Bejn l-1921 u l-24 l-ewwel gvern immexxi mill-Unjoni Politika Maltese b'koalizzjoni mal-Partit Laburista lejn in-nofs tal-leġislatura sa Jannar tal-1923. Bejn l-1924 u s-27 tmexxija oħra tal-UPM din id-darba b'koalizzjoni mal-Partit Demokratiku Nazzjonali taħt il-Prim Ministru Francesco Buħaġar tal-UPM. Aktar tard waqt din il-leġislatura, iż-żewġ partiti jingħaqdu bħala l-Partit Nazzjonalista. Bejn l-1927 u 30, gvern taħt it-tmexxija tal-Partit Kostituzzjonali bis-sapport tal-Partit Laburista, mhux koalizzjoni, imsejjaħ il-Compact Government wara ftehim bejn iż-żewġ partiti f'Jannar tal-1926, u l-aħħar leġislatura bejn l-1932 u 33, gvern nazzjonalista taħt il-Prim Ministru Ugo Mifsud. Fil-bidu ta' snin tletinijiet, propju l-fuq minn 10 snin mill-lotja ta' self-government fl-1921, kien żmien meta l-Ewropa kienet risqa lejn it-tieni gwerra dinjija. Bekk l-introduzzjoni ta' riformi mill-Gvern Malti favur il-lingwa Taljana u fl-istess waqt ir-rapport bejn dawk favur it-Taljan u organizzazzjonijiet Taljani f'Malta waslu għas-sospensjoni tal-Kostituzzjoni Amery b'mod definit f'Novembru tal-1933. Il-Kostituzzjoni tas self-government ġiet revokata permezz tal-att tal-ittra rjali maħruġ fl-1936. It-tmiem tal-Kostituzzjoni tal-1921 seħħ fil-jum l-erwieħ ta' l-1933. Kien it-2 ta' Novembru meta l-Gvern Gvern Ingliż issospenda il-Kostituzzjoni ta' self-government li kienet ngħatat fl-1921. Meta ngħid sospensjoni ma kien hemm l-ebda intenzjoni li eventwalment tingħata lura l-Kostituzzjoni, jiġifieri kienet pratikament ittieħdet lura. Kien qatt li kien jiġbaħ ħafna lil kolb ta' stat. L-amministrazzjoni Ingliża kienet ħadet ħsieb qabel ma tieħed il-Kostituzzjoni illi tieħu f'idejha lura il-Pulizija illi tagħmel tagħmel itwaqqaf permessi kollha għal dimostrazzjonijiet u anki li tagħmel daħħal il-ċensura fuq l-istampa. L-iskuża li nġibet fil-bidu kienet għaliex kien hawn ċertu infiltrazzjoni ta' propaganda Taljana f'Malta.
Però fil-realtà dan kien preparazzjoni għal kolb ta' stat tantu hekk illi oriġinarjament l-idea kienet illi l-Kostituzzjoni tittieħed fil-29 ta' Ottubru li kien inħatt, però peress li kien festa ta' Kristu Re u dak iż-żmien kienu jinġemgħu ħafna nies fi Kristu Re, ġifieri avolja ma tistax tagħmel dimostrazzjonijiet imma kienu jkun hemm ħafna nies il-belt. Allura iddeċidew illi joħdu l-Kostituzzjoni jumej wara. Il-proċess kien meqjus ħafna min-naħa tal-amministrazzjoni Ingliża, l-ewwel ta' warning lill-Ministri tal-Gvern dak iż-żmien Gvern Nazzjonalista, u mbagħad ta' ftit ġranet wara ultimatum, u mbagħad meta ma aċċettax l-ultimatum sospendew il-Kostituzzjoni. L-ultimatum kien jgħid bejwet u ieħor illi il-Gvern Nazzjonalista għandu jibda juri sinjali mhux biss li mhuwiex pro-Taljan imma illi lest li jikollabora f'kull qasam mal-Gvern mal-amministrazzjoni Ingliża. Jiġifieri kollox ma kollox id-deċiżjoni kienet hemmhekk ma kienx hemm ċans li l-Gvern se joqgħod jieħu l-istruzzjonijiet min-naħa tal-Gvern Ingliż u allura hemmhekk kienet ċar li l-Kostituzzjoni kienet tittieħed. X'kienu r-raġunijiet għalfejn ittieħdet il-Kostituzzjoni? L-ewwel wieħed irid iqis is-sitwazzjoni l-klima mhux biss nazzjonali imma internazzjonali. Fl-1921 meta ingħatat il-Kostituzzjoni kien hawn sens kienet spiċċax tqabel l-ewwel gwerra dinjija u kien hawn sens ta' euforija anki internazzjonalment u ħafna paroli fuq il-demokrazija u fuq il-futur huwa tad-demokrazija u ta' self-determination u tal-ħafna diskors. Kien hemm ċertu ottimizmu dak iż-żmien illi wara gwerra bħal dik l-ewwel gwerra issa se jirrenja il-paċi. U fil-fatt l-Ingliżi bħalma taw kostituzzjoni lilna ta' self-government taw kostituzzjoni oħrajn lil Ċipru, taw kostituzzjoni l-Eġittu, l-Indja. Dejjem biex jippruvaw anki itejbu ir-relazzjoni tagħhom mal-popolazzjonijiet fl-imperu tagħhom. Jekk inti tmur mbagħad 12 sena wara fl-1933, id-dinja kienet qed tidher differenti ħafna. L-ewwel nett it-tama li l-paċi tkun dejjema bdiet tonqos. Id-demokrazija kull imkien kienet qiegħda tbati fil-Italja kienet ilha li spiċċjat id-demokrazija xi 10 snin taħt Mussolini, il-Polonja kienet spiċċat id-demokrazija, l-Jugoslavja, ħafna pajjiżi li kienu saru demokratiċi għall-ewwel darba kienu qegħdin jitilfu d-demokrazija. Ftit qabel kien hemm il-Depression, il-Great Depression, illi ħolqot ħafna problemi interni u kienet waħda mir-raġunijiet għalfej sistemi demokratiċi ħafna pajjiżi Ewropej kienu qegħdin jikrollaw. L-Ingliżi fl-1931, ġifier sente qabilna ħadu l-Kostituzzjoni lura ta' Ċipru. Forsi l-iktar ħaġa importanti illi fil-bidu tas-sena 1933 kien tela Hitler u l-partit tan-Nazi fil-Ġermanja. U hemmhekk beda iberraq illi wara kollox jista' jkun illi dik il-paċi dejjema illi kulħadd kien qed jittama illi nkisbet wara l-ewwel gwerra issa mhux bil-fors ħadd kompli tirrenja għax Hitler għamilha ċara illi hu beħsiebu jirriversja dak kollu li kien ġara fit-tmiem l-ewwel gwerra. Allora l-Ingliżi kienu sensittivi ħafna ta' x'inhu jiġri Malta. Ma ninsewx li Malta kienet fortizza navali u militari, kien bedaw anki il-preżenza tal-Air Force u kien jidher ċar li kif se jkun hemm xi gwerra oħra Malta ħad tkun għal darba oħra ta' użu kbir għall gvern Ingliż. Allora s-sikurtà kienet iżjed importanti li tkun sikkata. Però primarjament ir-raġuni għalfejn ittieħed il-Kostituzzjoni minn Malta kienet il-politika barranija Ingliża. Xtaqna nagħmel distinzjoni x'aħna ngħidu l-Ingliżi. Aħna Malta bħala kolonja kienet taqa' taħt il-Ministeru li ngħidulu l-Colonial Office, l-Uffiċċju tal-Kolonji. Però naturalment bħal kull gvern ieħor il-Kabinett Ingliż kellu ministeri oħrajn fosthom wieħed miktar importanti u speċjalment dan iż-żmien minħabba l-qagħda internazzjonali il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin, il-Foreign Office. U ta' spiss kien ikun hemm disgwid bejn il-Colonial Office u il-Foreign Office.
Jiena ngħid illi l-pressjoni tal-Foreign Office kienet illi ittieħdet il-Kostituzzjoni lil Malta. Għaliex meta il-Gvern Nazzjonalista li tela fl-1932, jiġifieri sena u nofs qabel, beda jkompli fil-politika tiegħu li kienet il-politika tradizzjonali tiegħu, illi jimbotta il-lingwa Taljana u l-kultura Taljana, inserta wkoll li l-Ingliżi ma kienx jitihom fastidju iżda, imma inserta li il-Gvern Taljan ta' Mussolini kien qed iżid ħafna il-propaganda Taljana f'Malta, twaqqaf iċ-ċentru kulturali Taljan u affarijiet oħrajn. Allura beda jidher isu li se jkun hemm xi ftehim min-naħa bej il-Gvern Malti li kien pro-Taljan u il-Gvern Taljan li kien qed jippompja il-propaganda f'Malta. Anki da fih innifsu ma kienx jinkwita l-Ingliżi, Taljani ma kienu jista' jippruvaw jieħdu l-Malta bil-forza. Ċertament mhux fi żmien il-paċi. Però li kien qed jiġri kien illi minħabba li tela Hitler fil-gvern sar kanċillier fin-1933, Mussolini li ta' spiss kien ikun fuq il-naħa tal-Ingliżi u l-Franċiżi ta' bħala politika barranija, però Mussolini dejjem rid xi ħaġa ġdida moħħu biex ikabbar imperu Taljan, u Mussolini beda jixħed sinjali lill-Ingliżi illi jekk huma ma jtuħx iktar mill dak li qed jitlob u ma jiskantawx jekk jibdax jindies ma' Hitler. Wara kollox Hitler kien faxxist bħalu, kien nazist, kien l-istess ideoloġija, kien anzi jammira l-ideoloġija faxxista ta' Mussolini, u Mussolini l-messaġġ tiegħu kien jekk intom l-Ingliżi ma tidux titħabbu magħna, aħna għandna ma' min nitħabbu. Allora, jekk tieħu s-snin qisu bejn l-1930, 31, 32, 33, l-isforz kbir tal-politika barranija Ingliża kienet illi iżommu l-Mussolini fuq in-naħa tagħhom, avolja kien troublemaker, iżommuh fuq in-naħa tagħhom biex ma jħalluhx jersaq lej il-Ġermanja issa ta' Hitler, aggressiva u li trid tirriversja s-sitwazzjoni li kien hemm. U peress li kien ikun hemm dal-ħafna paroli fuq it-Taljan u mhux Taljana u Malta, l-Ingliżi kienu qalu mela t-Taljana u Malta jitgħallem biss fis-sekondarja, fil-primarja ma jistax jiġi mgħallem. U issa dak iż-żmien min kien mit-tfal li kienu jmorru l-iskola fil-biċċa kbira primarja ftit li xejn kienu jmorru s-sekondarja, kienu jmorru biss is-sekondarja dawk li kellhom intenzjoni li jkomplu għall-università fil-professjonijiet. Jiġifieri pratikament l-Ingliżi dik id-deċiżjoni tagħhom għataw it-tagħlim tat-Taljan f'Malta. Il-Gvern Nazzjonalista, il-Ministru tal-Edukazzjoni kien Erik Mizzi li kien pro-Taljan ħafna, beda jaħdem biex jagħmel klassijiet volontarji fil-għaxija. Ta' parsi volontarji ma fil-fatt it-tfal kienu jiġu imbuttati biex imorru għal daw il-lezzjonijiet fit-Taljan. U il-gvernatur kien jgħidu le, ma nħallikomx tivvotaw il-flus għalihom daw, għax fl-aħħar mill-aħħar il-gvernatur jiffirma kollox. U ġiet qisu pika bej il-Gvern Nazzjonalista u il-Gvernatur. Issa għaliex l-Ingliżi illi min-naħa qed jippruvaw iżommu l-Mussolini fuq in-naħa tagħhom qegħdin jippruvaw jagħlqu it-tagħlim tat-Taljan f'Malta. Nerġa' ngħid mhux għax kienu jibżgħu mit-Taljani, imma għax kienu jaraw illi kull darba li jkollhom diskussjonijiet ma' Mussolini, dan dejjem iqajjem il-kwistjoni ta' Malta. U jgħidilhom intom ħbib tagħna suppost u laqqas qed ħallu it-Taljan jiġi mgħallem fl-uniku parti mill-imperu fejn in-nies jitkellmu daqsxejn bit-Taljan. Allura, ironikament l-Ingliżi ħadu dal-pass biex Malta ma tibqax titla' u nieżla l-ħin kollu fid-diskussjonijiet li jkollhom mal-Italja biex kemm jista' jkun iżommu ir-relazzjoni tagħhom mal-Italja mill-aħjar li jistgħu. Jiġifieri wieħed iżomm quddiem għajnejh il-framework, il-qafas ta' xena internazzjonali. Iżomm quddiem għajnejna li dak kien żmien fejn fix-xena internazzjonali beda iberra, l-Ingliżi dejjem kienu akkaniti ħafna fuq is-sikurtà ta' Malta għal-raġuni li kienet strument militari għalihom. U naturalment iżjed ma jkun hemm inkwiet internazzjonali, iżjed kienu jafsu fuq din is-sikurtà. Però fl-istess ħin l-idea li jista' jkun ma jħallux lil Malta dejjem tiġi fin-nofs
bejnhom u Taljani fil-isforz kbir tagħhom biex iżommu lil Mussolini man-naħa tagħhom man-naħa tal-alleati tal-punent u mhux mal-Ġermanja issa taħt Hitler, dik kienet konsiderazzjoni importantissima għall-Gvern Ingliż. Ma ninsewx li fil-Kabinett Ingliż, speċjalment dan iż-żmien, il-Ministru tal-Affarijiet Barranin, il-Foreign Office kien kellu ħafna iżjed peace mill-Colonial Office li kienet tagħmel minnu Malta. Fil-realtà, kieku kien jiddependi biss mill-uffiċċju koloniali, jista' jkun illu ma kienx tittieħed il-Kostruzzjoni għax min-naħa tagħhom għal dak li huwa tmexxija tal-affarijiet interni kienet bejwet oħra qed tilħaq l-għanijiet tagħha. Ħlief f'ħaġa waħda. Meta taw il-Kostruzzjoni lil Malta fl-1921, l-Ingliżi ikkalkulaw jew ittamaw illi issa il-partiti politiċi Maltin hekk għandhom jippikaw bejniethom. Bħal naturalment ma jiġri f'kull demokrazija parlamentari. Però li kien ġara kien illi minħabba anki l-ġida politiko-reliġjuża li kien hemm fis-snin ta' qabel. Meta telgħu in-nazzjonalisti fl-1932, tant kaxkru l-oħrajn daw, biżżejjed il-Labour Party wieħed biss tella l-boffa. U anki l-Partit ta' Strickland tilef ħafna voti. Tant kaxkru s-siġijiet daw il-Partit Nazzjonalista. Illi iżhom laqqas kien hemm oppożizzjoni u minħabba li kien hemm din il-bidla li imponew l-Ingliżi illi it-Taljan ma jistax jiġi mallem iżjed fl-iskejjel primarji, il-biċċa il-ġlieda biex netek, il-qasma ma kienx bej jinnaf il-nazzjonalisti u l-Stricklandjani kif kienet qabel, imma kienet bej il-Gvern Nazzjonalista u l-Gvern Ingliż. Allura spiċċat isa qed titlef l-iskop għalfejn kienu daħlu id-demokrazija parlamentari fil-bidunet. U kien hemm raġunijiet oħrajn li nataw, ma forsi waħedhom ma kienx ikun biżżejjed, pereżempju illi il-gvernijiet, gvern wara ieħor kien qiegħed bil-mod il-mod jonfoq ħafna flus u forsi jonfoq iżjed milli kien kapaċi idaħħal. Ma ninsew dak iż-żmien ma kienx hawn l-idea ta' deficit, il-budget tibbilanċjah u kien mhux aċċettabbli għall-amministrazzjoni Ingliża illi ikollok budget sbilanċjat. Ma naħseb dik kienet iktar skuża, kien hemm rapport ta' ċertu James Galizia illi kien il-kap tat-Teżor li suppost kien daqiet iservi lill-Gvern Nazzjonalista ma fir-realtà minn wara daru kien imur jgħid il-Gvernatur għal x'inhu ma jagħmlu għax qed jonfqu żjed flus u hekk jispiċċa gvern bid-dejn ikollu iħallas għalih it-Teżor Ingliż. Jiġifieri kollox ma kollox sal-1933 l-Ingliżi kkalkulaw bej ħaġa oħra illi aħjar mingħajr kostruzzjoni f'Malta milli bil-kostruzzjoni. U ma hemm fattur ieħor, kien hemm fis-snin ta' qabel ġlieda ħarxa politiko-reliġjuża bejn il-Partit ta' Strickland u l-Knisja. U dik kienet l-ewwel esperjenza ta' sitwazzjoni antiklerikali f'Malta, fl-istorja tal-Ingliżi f'Malta. Il-Knisja kienet ukoll bidet il-Knisja, l-Arċisqof u l-Kurja kienu qed jaraw li da self-government jista' jkun illi mhux ta' interess għalihom. U fir-realtà waħda mill-affarijiet mid-diskursati li kien hemm kienet bejn il-Gvernatur u l-Isqof ta' dak iż-żmien fejn qallu ma naħsibx li beħsiebna intuwilhom lura l-Kostruzzjoni u l-Isqof qallu u mhux aħjar hekk aħna mhux dejjem il-pajjiż mhux dejjem mexa. Ġifieri il-fatt li kienu jafu l-Ingliżi illi mhux se jkollhom oppożizzjoni min-naħa tal-Knisja kienet fattur ieħor illi għenhom għamluha faċli għalihom illi jirtiraw u eventwalment joħdulna l-Kostruzzjoni. Kollaborazzjoni mad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi ta' Malta, Malta Libraries bi pjaċir qed tippreżentalkom din il-wirja virtwali dwar il-proposti għall-ewwel binja parlamentari li ġew imresqa sew fl-1928. Palazza l-Gran Mastru jew kif kien aħjar magħruf fi żmien l-Ingliżi il-Palazz tal-Gvernatur, serva ta' post fejn sa mill-bidu kienu jiltaqgħu il-bosta kunsilli tal-Gvern u kunsilli leġislattivi taħt kostituzzjonijiet differenti.
L-ewwel laqgħa tal-Kunsill tal-Gvern seħħet fit-8 ta' Jannar tal-1850 fejn il-membri ltaqgħu proprju fis-Sala tal-Arazzi ġewwa l-Palazz tal-Gvernatur. Mal-għotja tal-Gvern Awtonomu fl-1921, is-Sala tal-Arazzi baqgħet tintuża l-laqgħat tal-Gvern. Biss issa minflok li kien jiltaqa' l-Kunsill tal-Gvern, din is-sala kienet takkomoda l-Parlament ġdid Malti. Iżda mal-ewwel feġġet problema li kienet inħolqot hekk kif il-Kostituzzjoni tal-1921 waqfet sistema parlamentari b'żewġ tikmamar, dik tas-Senat u l-Assembleja Leġislattiva. Bekk issa s-Sala tal-Arazzi kif ukoll il-Palazz tal-Gvernatur kienu saru żgħar wisq biex jakkomodaw dawn il-ħtiġijiet ġodda li ġabet magħha l-Kostituzzjoni l-ġdida. Is-Senat u l-Assembleja li fl-aħħar mill-aħħar kienu żewġ tikmamar poteri distinti iżda komplementari ma setgħux jiltaqgħu fl-istess ħin u ma setgħux jagħmlu użu mill-istess kamra, tant li xi drabi kienet intużat ukoll l-armerija l-antika meta s-Senat u l-Assembleja kienu jiltaqgħu fl-istess ħin. Għalhekk mill-bidu bdiet tinħass il-ħtieġa li jkun hemm post apposta fejn ikunu jistgħu jiltaqgħu dawn iż-żewġ tikmamar separatament. U post li kellu jkollu wkoll aktar spazju għal bżonnijiet amministrattivi oħra. Sa mill-waqfa tal-ewwel Parlament Malti, kien hemm bosta attentati biex jinsab post alternattiv barra l-Palazz tal-Gvernatur. B'dan lan, inħatar kumitat apposta biex jesplora siti alternattivi. Waħda minn fost numru ta' proposti li ġew imresqa kienet dik f'Jannar tal-1922 meta il-Konti Strickland propona l-Berġa ta' Kastilja li tiġi trasferita lill-Gvern Malti biex din tiġi adattata u fija takkomoda l-Parlament. Diversi site visits ġew eżekwiti għal dan lan imma minħabba li l-Berġa ta' Kastilja kellha użu militari, din it-talba qatt ma ntlaqet. Apart il-Berġa ta' Kastilja kienu ġew proposti żewġ siti prominenti oħra, waħda minn tal-ewwel kienet il-Berġa ta' Franza, berġa li nqerdet fit-tieni Gwerra Dinjija li sa minn Novembru tal-1921 numru ta' amministrazzjonijiet differenti bdew itellgħu u jniżlu jekk dan is-sit kienx l-aħjar binja biex takkomoda l-Parlament. Il-binja l-oħra li aktar tard kienet ukoll proposta kienet fil-fatt il-Biblioteka Nazzjonali, jew kif kienet magħrufa dak iż-żmien il-Librerija Pubblika ta' Malta. Biss din l-għażla inqatet bħala proposta mhux tant taqlija wara rapport imqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra f'Diċembru tal-1926 mill-Librar Hannibal Xikruna li ma kienx favur l-użu tal-librerija bħala parlament. Tul is-snin però l-Parlament stess kien donnu qed isibha wkoll bitqila biex iċedi s-Sala tal-Arazzi. Minkejja dan, il-Gvern Malti baqa'jesplora l-possibilità ta' Parlament ġdid anke wara numru ta' snin mit-twaqqif ta' tmexxija awtonoma fl-1921. Kien proprju fis-27 ta' April tal-1928 li l-kap tal-Ministeri jew kif nafuh aħjar illum il-Prim Ministru Gerald Strickland kiteb memo lill-Ministru li taħtu kien jaqa' d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi biex bekk isir pjan flimkien ma' proposta li tħejja x-xogħlijiet neċessarji biex jinbena Parlament ġdid. B'din il-proposta l-ispazji ġewwa dak li llum huwa magħruf bħala il-Main Guard li jinsab quddiem il-Palazz tal-Gvernatur, sit li dak iż-żmien kien jakkomoda l-Garrison Library u l-Casino San Giorgio, kellhom jiġu adattati biex jilqgħu iswali u spazji oħra biswithom għaż-żewġ tikmamar tal-Parlament Malti. Bħal proposta għall-użu ta' Kastilja, għall-Gvern Malti kienet ser tkun problema jakkwista l-Main Guard minħabba li parti minn dan is-sit propju fejn kien hemm il-Garrison Library kienet proprjetà f'idejn il-War Department. Ftit inqas minn sena wara, fl-1929, jitlestew l-ewwel abbozzi ta' żewġ disinji għaż-żewġ tikmamar tal-Parlament ġdid, proġett li kien ser jiswa 65,000 lira sterlina. Id-disinn imħejjem id-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi kien jeskludi l-pjan terran fuq Pjazza San George, li kien għall-użu tal-Garrison Library. U bekk iż-żewġ tikmamar tal-Parlament ġew allokati fis-sular ta' fuq. Dawn is-swali, waħda fuq kull naħa tal-binja, kienu jlaħqu l-għoli ta' żewġ solari u kienu jinkludu wkoll gallerija interna li tħares fuq il-kamra. Il-bqija tal-binja kellu jkollha fuq żewġ solari spazji għall-uffiċini u spazji oħra għall-membri, b'waħda mill-proposti anke taħseb għall-uffiċini tal-partiti politiċi. Bekk il-proposta kienet tinkludi 3 solari fuq Pjazza San George. Din il-proposta kienet diskussa fl-Assembleja Leġislattiva nhar 13 ta' Frar 1929. Minkejja dan, il-proposta ma kienitx aċċettata, biss il-Gvern Malti baqa' jaħdem favur proġett ta' Parlament ġdid sas-sena 1931. Din il-proposta tal-1928 huwa mifhum li kellha sinifikat aktar importanti mis-siti l-oħra magħżula fis-snin ta' qabel peress li l-lok magħżul għaliha kien jinsab propju faċċata tal-Palazz tal-Gvernatur ġewwa l-Pjazza Ċentrali fil-Belt. Din il-proposta mhux biss kien ikollha sinifikat politiku, imma kienet tkun ukoll simbolu importanti f'termini arkitettoniċi. Binja li kieku saret kienet tkun imponenti fuq l-ispazju ċentrali tal-Belt Valletta u aktar simbolu tad-djarkija nnifisha, fejn fuq naħa wieħed kien isib il-Palazz tal-Gvernatur, is-simbolu tal-poter imperjali,
u faċċata tiegħu il-Parlament, simbolu ta' Gvern Responsabbli Malti. Il-proposti għal din il-binja l-ġdida flok il-Main Guard ma kinux iżolati mill-bqija tad-dinja. Fuq livell internazzjonali dan kien żmien fejn bosta parlamenti żanżnu postijiet ġodda li ospitaw il-Parlament tagħhom. Hekk bħal proposti Maltin, l-istil ta' ħafna minn dawn il-parlamenti kien wieħed monumentali, ħafna drabi inspirat minn stili neoklassiċi u dawk neobarokki. Fost numru ta' parlamenti oħra nsibu pereżempju il-Parlament Ungeriż mibni fl-1902, il-binja tal-Parlament Żvediż fl-1908 u l-Palazzjo Leġislattivo tal-Urugwaj fl-1925. Minkejja l-għalmu tal-Gvern Malti sa mill-ewwel mument ta' gvern awtonomu kellhom jgħaddu ftit inqas minn 100 sena biex jinbena l-Parlament il-ġdid li llum insibu f'Bib il-Belt. U hekk 100 sena wara qed infakru dan it-traġitt ta' importanza l-istorja politika nazzjonali, avveniment li matulu rajna l-ġlieda ta' Malta għal self-determination u tajna bidu lejn indipendenza għal pajjiżna.